Raġel mingħajr indirizz fis-Sumpjeg baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb ħati għall-akkużi ta' serq minn fuq bajja f'San Ġiljan. Iż-żagħżugħ li għandu 25 sena der fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Viktor Għaxaq mix li seraq żewġ turisti wara li jeddidhom sabiex jagħtuh dak kollu li kellhom. It-turisti ma semmew ebda armi fir-rapport tagħhom filwaqt li l-imputat irnexxielu jisraq madwar 100 euro u ammetta wkoll li żamm lill-vittmi kontra l-volontà tagħhom u li jgħix ħajja ta' għas fost l-oħrajn. Il-każ ġie differit għal nhar l-Erbgħa fejn il-Maġistrat se jagħti wkoll is-sentenza tiegħu. Raġel li ngħata sentenza sospiża wara li nstab ħati li ta' daqqa ta' siq lis-sieħba tiegħu f'rasa 5 snin ilu. L-inċident seħħ f'residenza f'Witilajn fejn waqt argument li kellhom il-koppja, ir-raġel qabad lis-sieħba minn xara, tefaħħa mal-art qabeż fuq il-kustilji tagħha u ta' daqqa ta' siq f'rasa. Fil-fatt minkejja li qasmilha rasa meta jitalbet għall-assistenza medika u rrifjuta u qal li ma kellix bżonn. Ħafja hija ħarbet mid-dar u marret għand ħabiba tagħha li ċemplet lill-pulizija u talbet l-assistenza medika. Il-Maġistrat Fraġ Zammit qalet li l-verżjoni tal-mara baqgħet dejjem konsistenti. Il-qorti kkundannatu għal sentejn sospiżi għal 4 snin filwaqt li ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-mara għal 3 snin. Serb ta' 32 sena nżamm taħt arrest wara li wieġeb mhux ħati li jimporta 51 kg raża tal-kannabis. Mio Drakoċi ċaħat li nstab fil-possess l-importa u li traffika droga li nsabet moħbija wara s-sit tal-van tiegħu hekk kif wasal minn sqallija. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Noel Bartolo intqal kif l-uffiċjali ta' dwana tqan lilhom suspett fl-imputat waqt tfittxija li kienu qed jagħmlu hekk kif xi partijiet mill-van kienu jidhru laxki huwa suppost kienet iġorr 3 friġis. L-imputat ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Attentat ta' grupp ta' studenti Vjetnamiżi biex salpaw lejn Franza b'passaporti folot sfaxxa fix-xejn grazzi għall intervent faqthom il-Pulizija Maltija. L-istudenti li għandhom 18 u 23 sena ġew f'pajjiżna għal kors tal-Ingliż ta' 4 xhur. Fil-qorti ġie spjegat kif il-Pulizija ingħatat indikazzjoni li dawn l-istudenti kienu se jippruvaw itiru lejn l-Ewropa wara li ġew Malta b'viża. Bħala parti mill-investigazzjoni l-Pulizija identifikat total ta' 160 student li bħalissa jinsabu f'Malta u ġabret il-passaporti tagħhom u mal-koll ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom u ingħataw sentenza ta' 6 xhur ħabs mill-Maġistrat Viktor Għaxaq.